Mitlub jgħid jekk f'każ li l-Partit Nazzjonalista jitlef l-elezzjoni ġenerali li jmiss jirreżenjax, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil indika li mhux inklinat li jagħmel hekk. U ddikjara dan f'Timestock f'waħda mit-tweġibiet għal sensiela ta' mistoqsijiet fejn intalbet tweġiba ta' iva jew le. Jekk il-PN jitlef l-elezzjoni ġenerali li jmiss, inti tirriżenja? Skont xi jkun ir-riżultat. Waqt l-istess programm, Simon Busuttil stqar li għandu kontra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment, minkejja li dan il-programm huwa l-unika wieħed approvat mill-Unjoni Ewropea. Issa favorija? Le, minix favorija. Minkejja l-kritika kollha ta' Simon Busuttil meta mistoqsi jekk fil-każ li jkun Prim Ministru ta' Malta jneħħix dan il-programm, Busuttil xejn ma kien ċar, indika li jista' jżomm dan il-programm. L-iskema tal-beħ tal-passaporti se żomma? Skont xi jkun is-sitwazzjoni. Ġifieri mhux tażomma. Le, ma jistax inti iddum. Jiena ngħidlek minn issa 3 snin oħra kif tkun żviluppat l-iskema, ma naħsibx li dik hija mistoqsija fer. Meta fl-istess programm il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar il-miri tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija, Joseph Muscat reġa' tkellem dwar l-impenn tiegħu favur kontijiet orħos. Jekk il-kontijiet ma jorħsux nirreżenja, kif qed qabel l-elezzjoni. Mistoqsija oħra li saret lill-Prim Ministru kienet jekk jikkonsidrax taxxa li tixbaħ is-sistema tas-CVA għal dawk li jidħlu l-belt bilan li jonqos it-traffiku. Tikkonsidra taxxa taċ-ċirkolazzjoni bħal tas-CVA tal-belt biex trażżan it-traffiku? Le.